Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-akkużat Mixli Bilqtil doppju fil-Marsa lura fil-15 Ottubru li għadda ma rridx jikkopera mal-pulizija dakinhar li seħħ l-allegat każ. Dan ħareġ kif komplet il-kompilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Drisu Faisal li hu Mixli Bilqtil doppju ta' Joseph Bartolo u Carmen Abela frazzet fil-Marsa. Quddiem il-qorti l-ispettur Elisja Xikluna fix-xhieda tagħha spjegat li dakinhar tal-każ il-vittmi kienu fid-daħla tal-post u mal-art kien hemm ħafna demm. Spjegat ukoll l-akkużat meta tieħed id-depo ma bedix jikkopera mal-pulizija u lanqas meta Marja assistih l-avukat tal-għajnuna legali Joe Brinkat. Sadan it-tant l-imputat fis-seduta tiegħu kellu jinħareġ barra mill-awla e kif beda jelmenta li ma kellux l-avukat preżenti. Madankollu l-Maġistrat Gabriella Vella sostniet li l-avukat kien jaf bis-seduta u kienet biss responsabbiltà tiegħu li dan jattendi għaliha. Morgan Hayat Smith ta' 25 sena mill-Belġju ta' sentenza sospiża u ġurna tiħallas €1000 wara li ammetta li xerret filmat privat tal-ex tfajla tiegħu fuq Instagram mingħajr il-kunsens tagħha. L-Ispettur Omar Zammit spjega li l-filmat privat li ġiet ċirkolat mill-akkużat kien ta' natura sesswali u ntalbet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-mara. L-avukat tal-għajnuna legali Mario Caruana qabel mal-prosekuzzjoni li għandha tingħata sentenza sospiża. Bekk il-Maġistrat Estrid May Grima wara l-irtirat biex tipprepara s-sentenza ikkundannat lill-imputat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin u multa ta' €1000. Il-mobiles tiegħu kienu wkoll ikkonfiskati. Ħarġet ukoll ordni ta' restrizzjoni li tipprojbixxi lil Smith milli javviċina lill-vittma għal 3 snin li ġejjin. Ingliża li saret l-istieħeb tagħha fil-btajjel tal-miliet u allegatament tagħtu daqqa ta' sikkina f'koxtieħ baqgħet tinżamm taħt arrest. Dan wara li tresqet il-qorti tnejn akkużata wkoll li jeddet l-istieħeb tagħha wara l-allegat każ li seħħ il-ġimgħa. Quddiem il-Maġistrat Estrid May Grima Sara Howe ta' 42 sena wiġbet mhux ħatja. L-Ispettur Xarona Buġejja spjegat li waqt il-ħin tal-inċident kemm il-vittma kif ukoll Howe kienu f'sakra. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsin mill-arrest fil-waqt li ordnat li l-istat mentali tal-mara jiġi evalwat biex tingħata l-assistenza neċessarja. L-avukat Lennox Vella irrappreżenta lill-akkużata. Raġel baqa' jinżamm arrestat wara li ġie akkużat li ta' daqqa ta' sikkina lil ħuħ waqt argument dwar tabak. Ir-raġel ta' 62 sena minn Naxxar li hu maħsub li jsofri minn problemi ta' saħħa mentali ma jaħdimx u l-prosekuzzjoni esebixxiet ukoll is-sikkina li ġiet elevata fil-ħin tal-arrest tar-raġel. L-akkużat ġie Mixli li wettaq ġrieħi gravi fuq ħuħ mingħajr l-intenzjoni li joqtlu u li kienet aggravata mill-fatt li lat seħħ fuq ħuħ fost oħrajn. L-akkużat wieġeb mhux ħati u ma ntalbitx talba l-ħelsin mill-arrest bid-difiża tispjega li r-raġel kien għadu kemm ħareġ minn kura psikjatrika qabel l-inċident. Id-difiża talbet ukoll il-qorti biex tirrakkomanda lill awtoritajiet tal-ħabs jipprovdu assistenza medika lir-raġel flimkien ma' evalwazzjoni psikoloġika u medika ħalli jiġi assenjat f'sessjoni apposta għalih fil-ħabs.